Hej, illum ħanaqraw silta minn Katrina u Mostru Nkwiet ta' Melanie Darmanin. Katrina kienet tifla ta' 7 snin u bħal ħafna tfal oħra li kienu jattendu l-iskola tagħha l-babu, hija kellha ħafna ħbieb. L-iskola kienet tmur għall-qalba u dan mhux biss għax kellha ħafna ħbieb, imma x'tassew kienet tieħu gost titgħallem affarijiet ġodda. L-allima tagħha, Miss Emma, kienet tassew paċenzjuża u l-tfal dejjem kienet tara kif tagħmel biex tagħmlilhom attivitajiet sbieħ u interessanti. Darba, Katrina u sħaba tal-klassi kienu ħadu l-ingredjenti magħhom u sajru t-torti tat-tuffieħ. U darb'oħra l-allima saħansitra ħallithom iġibu ftit ħelu u killuh waqt li raw film fil-klassi. Ta' spiss, Miss Emma kienet tara kif tagħmel biex iddaħħal element ta' sorpriża fit-tagħlim tagħha. Kienet tassew għallima speċjali. Dejjem tara li l-istudenti tagħha qed jitgħallmu filwaqt li jkunu qed jieħdu gost. Mhux ta' bxejn Katrina kienet dejjem tkun fuq ix-xwiek biex tmur l-iskola. F'għajnejha, il-klassi tagħha kienet l-aqwa waħda. It-tieni familja kienet issejħilhom Katrina meta tkun qed titkellem dwarhom mal-membri tal-familja tagħha. Wara li għaddew l-ewwel xahrejn mill-bidu tas-sena skolastika, il-klassi ta' Katrina bdiet tieħu xejra differenti. Kienet qed toqrob waħda mill-isbaħ festi ta' matul is-sena. Proprju l-iktar festa għal qalb Katrina. Il-miliet. Katrina u sħaba tal-klassi ippreparaw il-ġulbiena fl-aħħar jiem tax-xahar ta' Novembru u ftit bdew ukoll iġibu xi tiżjien sabiex il-klassi tagħhom tkun imżejna għal din il-festa tant sabiħa. Fuq quddiem tal-klassi, it-tfal poġġew il-bambin fil-maxtura u madwaru qiegħdu l-ġulbiena li kienu ppreparaw huma stess. Katrina kienet ġabet siġra żgħira tal-miliet filwaqt li sħaba ġabu xi sigarelli tal-karti kkuluriti, stilel lewn id-debb u grotta mdaqsa. Il-pasturi tat-tafal ġew maħduma mit-tfal stess waqt lezzjoni tal-crafts bl-għajnuna ta' Miss Emma. Fil-klassi, l-allima kienet ukoll iddoqqilhom id-diski tal-miliet. Ġeneralment kienet iżżomm il-volum baxx ħafna sabiex it-tfal ikunu jistgħu jaħdmu xi kitba jew somom tal-matematika u fl-istess ħin jidħlu iktar fl-ispirtu sabiħ li jaf iġib miegħu il-miliet. Minkejja li dawn kienu kollha attivitajiet tal-qalb l-istudenti, jibqa' l-fatt li l-ikbar avveniment li t-tfal kienu jistennew b'tant ħerqa kienet ir-reċta tal-miliet. Kull sena jittella spettaklu fis-sala tal-iskola u l-ġenituri u l-familjari setgħu imorru jarawh. M'għandniex xi ngħidu, sabiex ikun jista' jsir avveniment bħal dan, it-tfal kien ikollhom jippreparaw għalih minn ġimgħat qabel. Min jaf x'kienu se jagħmlu din is-sena? Tgħid kienu se jisfnu? Forsi kienu se jkantaw xi kanzunetti tal-miliet? Katrina qatat il-kurżità meta darba fost l-oħrajn Miss Emma tagħthom kopja tar-reċta li kienu se jagħmlu. L-itfal immarkatilhom bil-kulur il-versi li kellhom bżonn jistudjaw id-dar u peress li kien hemm min kellu ftit versi mhux ħażin xi jitgħallem, ħafna mit-tfal bdew jistudjaw il-linji tagħhom minn dakinhar stess li l-allima tagħthom il-kopja tar-reċta. Fost dawn it-tfal kien hemm Katrina. Katrina kellha memorja tajba u forsi għalhekk li l-allima tagħta partijiet ftit itwal x'titgħallem. Katrina kellha parti ta' tifla fqira fir-reċta li kellhom. Dakinhar li saret taf bl-irwol tagħha, hija kienet pronta ċemplet lil Nanna Vic u staqsita sabiex tgħinha jħitu kostum adattat. In-Nanna daħlet għal proġett bħal dan b'ruħha u ġisimha u l-għada filgħodu kienet l-ewwel waħda li daħlet fil-ħanut ta' drappijiet biex tagħżel il-materjal li kellha f'moħħha. Katrina min-naħa tagħha kienet ta' kuljum taqra u tistudja l-versi mmarkati flimkien ma' omma. Tant kienu jqattaw ħin jistudjaw dan il-versi li Katrina kienet saħansitra tgħallmet il-kliem magħha u biex tiċċajta kienet saqsiet lil Katrina jekk tistax tmur minn floka u tusem fir-reċta tal-miliet. Ġara li wara ftit ġranet ta' studju, Katrina kienet fis-sala tal-iskola flimkien mal-kumplament tal-klassi. Kellhom prova oħra fuq il-palk.
Kulħadd kien ħerqan sabiex jagħmel parti tiegħu u m'għandniex ngħidu li Katrina mhux binqas. Allura taħsbu irnexxiela Katrina jew jidħol ftit dan il-mostru nkwiet fl-istorja. Ejja nkomplu naqraw u naraw x'ġara.